flimkien. ġbartna flimkien mulej, kelmtek imqazza, qalb waħda li naqat il-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm l-għada, hemm tammarin tmulej, hemm min tgħix fil-lum. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jiena rċivejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal ħobs u wara li rat il-ħajr qasmu u qal dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel u qal dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Lil-nisa lejn qiegħed inkellem, qarblu intom kull ma ngħid. Il-kalċi mbierek li fuq ngħidu l-barka mhuwiex għaqda mad-demm ta' Kristu, u l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu, għax l-ħobżaj waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed. Il-kol kemm aħna nieħdu sem minn ħobsa waħda. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Bil-qiegħda. Ħanipruvaw niftakru ftit x'għamilna f'dawn il-jumejn li għaddew. It-tnejn jekk tiftakru iffukajna ħafna fuq Ġesu msallab fuq il-kurċifies. U għedna li kull min kellu x'jaqsam mal-passjoni tiegħu, Ġuda, Pietru, Xmur minn Ċirinew, in-nisa ta' Ġerusalem, il-Ħallilejn, iċ-ċenturjon, kull min kellu x'jaqsam miegħu fil-passjoni b'xi mod ħass l-imħabba tiegħu. Anki saħansitra dawk li kienu qed jeħduha kontra tiegħu. Barabba, edna dak li ma kienx jaf minnu missieru, permezz ta' Ġesu jsir jaf li għandu missiera fuq fis-sema li jibgħat il-libnu biex jeħles lil Barabba. Imut Ġesu li huwa liben tal-missier u li jaf minnu missieru biex Barabba ikun jista' jeħles. Ma mietx Barabba minn flok Ġesu. U din kienet l-ewwel ġurnata. T-tieni ġurnata iffukajna iktar jekk tiftakru fuq l-aħħar ikla li Ġesu jagħmel mad-dixxipli tiegħu, wedna li din għamilha fil-kuntest ta' xiex din l-aħħar ikla. Għamilha fil-kuntest tal-ikla tal-Għid. Għal darbtejn San-Luqa jgħid kien jum l-Għażmi. U Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ejjew inħejju, morru ħejju li biex nagħmel niekol l-ikla tal-Għid magħkom u semmejna x'kien hemm fil-qalb ta' Ġesu il-bieraħ. Nixtieq b'xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-Għid magħkom qabel ma nbagħti. U għedna li Ġesu jagħmel din l-ikla tal-Għid fil-kuntest tal-memorjal semmejna x-xogħ tal-Lowt il-bieraħ li l-Lowt għadhom sal-lowm jiċċelebraw jew ifakru il-ġrajja tal-ġenoċidju tal-qtejl tas-6 miljun lowdi li jagħmel Hitler fit-tieni gwerra dinjija għadhom
ifakruh bħalli kieku kienu huma stess. U hekk għadhom sal-lum ifakru l-ikla tal-għid. Sal-ġurnata tal-lum għall-lut l-ikla tal-għid ifakruha bħalli kieku huma stess. Il-lut ta' żmienna huma stess qegħdin ħelsu mill-art tal-Eġittu. Permezz ta' din l-ikla jekk tiftakru il-bieraħ semmejna li l-lut jiċċelebraw mhux biss il-ħelsin tagħhom mill-art tal-Eġittu, imma wkoll il-mixja tagħhom il-Passover fid-deżert, il-Passover semmejna tal-anġlu li jgħaddi minn fuq id-djar tal-Lot u jeħlishom, il-riċeviment tal-10 mandamenti fuq is-Sinaj u d-dħul tal-poplu fl-Arti Mweda. Dawn kollha jfakruhom fl-ikla tal-għid. Interessanti għax daqsxejn ta' ċena, daqsxejn ta' ikla, jiklu l-ħobs, qasmu, jixorbu l-imbit 4 tazzi imbit il-Lot. Kif ukoll il-ħaruf is-sagrifikat, il-ħaruf offrut, permezz ta' dan ir-rejt sempliċi, permezz ta' din l-ikla, ifakru dawn il-ġrajiet kbar. U għeddina li dawn il-ġrajiet il-Lot għadhom jgħixuhom sal-lum bħalli kieku ġraw lilhom il-lowm, mhux ġraw eluf jew miet ta' snin ilu, imma ġraw il-lum. Illum ħanamlu pass ieħor importanti. Pass ieħor importanti, però nixtieq naqdu dan il-pass ma' bżonn li kull wieħed u kull waħda minna nħossu. Mejn xi darba jew oħra ma ħassux waħdu. Xi darba tħossok waħdek għal pikla li tagħmel mal-ħbieb. Jew qalb laqa festa li tagħmel mal-familja u tħossok waħdek. Min minna xi darba jew oħra ma jħossux waħdu. U x'ma nagħmlewx biex ma nħossunix waħedna. Illum dan mhux jgħinna ma nħossunix waħedna, mhux jgħinna, imma jistordina u jitħaq bina u jingannana u jgħidilna b'xi mod u xek. Bil-mod ta' kif jafu min irid jaqla l-fus minn fuq darna, jgħidilna b'xi mod illi aħna nistgħu ningannaw ruħna, nistgħu nitħu bina nfusna u ma nħossunix waħedna. Però fil-fatt, jekk aħna nieqfu nirriflettu bis-serjetà, kull wieħed u kull waħda minna aħna nies waħedna. Aħna ngħixu fis-solitudni. Għaliex? Għax aħna uniċi, kull wieħed u kull waħda minna u m'hemm ħadd ieħor bħalu preċejs, ħadd. U la int uniku fid-dinja, uniku, allura bil-fors int waħdek. Imma fl-istess ħin din li aħna nkunu waħedna, din ma toġobniex. Din li aħna inħossuna waħedna, ħafna drabi tibqa' fuq l-istonku tagħna. Anzi ħafna drabi ddejqilna l-istonku tagħna, ħafna drabi tinkwetana. Għandna bżonn li ma nkunux waħedna. Għandna bżonn ta' komunjoni, għandna bżonn ta' intimità vera li nippruvaw b'xi mod aħna nippruvaw infejquha din il-ferita, din il-fetħa kbira li għandna f'qalbna permezz ta' xulxejn. Imma mhux biżżejjed. Nindunaw li u xek il-persuna li għandi ma' ġenbi li forsi minħabba fekk iż-żewwiġ ta' jien minħabba s-solitu mhix biżżejjed biex timla l-vojt li hemm ġo fija. Għaliex għax qalbi magħmula għal xi ħaġa ikbar. Qalbi wisq ikbar mill-persuna jew mill-persuni li jidħlu fija. U forsi għal ftit nistorduna li jena ruħi li kollox sew, però fil-fatt imbagħad ninduna mal-mixja ta' żmien li qalbi ta' saħisiet. Li qalbi qisha bejr blaqih. Għaliex? Għax qalbi miftuħa għal dak li hu blaqih. Qalbi kbira biżżejjed biex saħansitra tilqa' lil dak li huwa infinit. Qalbi magħmula biex tilqa' lil dak li huwa kbir ħafna ikbar mill-bnedmejn, imma magħmula biex tilqa' lil Alla. Però kif se nilqgħu lil Alla? Fejn hu Alla biex nilqgħu? Mela dawn huma il-mistoqsijiet u l-mixja li ser nagħmlu llum. Il-pass li ser nagħmlu llum.
Jekk l-ikla tal-għid, nixtieqkom tkunu ftit miegħi, jekk l-ikla tal-għid kienet għall-lowd tfisser memorjal, ċelebrazzjoni tal-ħelsien tal-poplu mill-art tal-Eġittu, din l-ikla. Kienu jfakru fija dan kollu, jfakru fija l-10 mandamenti, jfakru fija it-twaqqif ta' Izrael bħala poplu, jfakru fija it-dħul fl-arti mweda. L-ikla li għamel Ġesu fl-aħħar ċena, li jedna li għamela fil-kuntest tal-ikla tal-għid, imma kienet sempliċement fakkar biss dak li jfakru l-lowt, dak li kienu jfakru l-lowt sħabu u li għadhom jfakru l-lowt sal-lowm, jew kienet tfakkar xi ħaġa oħra. Xi ħaġa bil-wisq iktar qawwija, xi ħaġa li tirrispondi, li tagħti risposta għal dan il-vojt kbir li hemm ġo fina, il-bżonn ta' Alla. Iwa, fil-fatt l-ikla li għamel Ġesu l-aħħar ċena ma kienx tfisser biss ċelebrazzjoni ta' dak li ġralu l-poplu Ludi, ma kienet tfisser xi ħaġa iżjed. U dan li qrajna li għadna kif qrajna mill-ewwel ittra lill-Korintejn. L-ewwel ittra lill-Korintejn hija waħda mill-iktar kitbiet antiki tat-Testament il-Ġdid. Ħanipprova nispjegalkom. Aħna u xek nafu li t-Testament il-Ġdid huma magħmul mill-Vanġeli, għandna San Mattew, San Mark, San Luqa u San Ġwan, imbagħad hemm l-Atti tal-Apostli, imbagħad hemm l-ittri. U forsi aħna dejjem minarina li l-ewwel li nkitbu kienu l-Vanġeli, le, mhux veru. Mill-kitbiet tat-Testament il-Ġdid, l-ewwel li nkitbu kienu l-ittri ta' San Pawl. Dan San Pawl waqqaf il-komunitajiet insara, imbagħad kien jibatilhom l-ittra. Din l-ittra li qrajna minna, l-ittra lill-Korintin, tafu meta nkitbet? Tafu meta nkitbet? 15 jew 16 years biss wara l-mewt ta' Ġesu. Fis-sena 40, fis-sena 39 wara Kristu. 15 jew 16 years biss wara l-mewt ta' Ġesu. U San Pawl x'inhu jgħidilna? Qed jgħidilna x'fehmu l-ewwel insara, x'fehmu l-Apostli li kienet tfisser l-aħħar ċena li għamel Ġesu. Allura x'fehem Ġesu? Għax daqshom dawk ħadd ma jista' jgħidilna x'fehem Ġesu. Mhux jien se ngħid illum wara 2000 sena x'fehem Ġesu bl-aħħar ċena, imma jridu jgħidulna dawk illi għamlu l-esperjenza tal-aħħar ċena, dawk li kienu ma' Ġesu 15-il sena wara il-mewt ta' Ġesu. X'fehem Ġesu? X'rid jgħid Ġesu? X'rid ifakkar Ġesu? X'rid jiċċelebra Ġesu bl-aħħar ikla? U ma ninsewx l-aħħar ikla aħna għadna niċċelebraw fil-Qudiesa. X'rid jiċċelebra Ġesu? Tafu x'rid jiċċelebra Ġesu? Rid jiċċelebra it-tbatija, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Ħalli ma nintilfewx. Tiftakru x'qal Ġesu fl-aħħar ċena. Qabad il-ħobs jgħidilna l-Vanġelu, qabad il-ħobs, rat il-ħajr, qasmu, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu dan ġismi, ħudu kulu dan ġismi. Qabad il-kalċi, birku, taħ lid-dixxipli tiegħu qalilhom ħudu u xorbu dan demmi. U kif edna il-bieraħ għamlu dan tifkira tiegħi zikkaron, memorjal, anamnesi bil-Grieg. Għamlu dan, iċċelebrawh dan matul ħajjitkom kollha. Meta Ġesu għamel l-aħħar ikla mad-dixxipli tiegħu, permezz ta' rejt sempliċi ikla, u aħna għandna ħafna riti fil-ħajja, issa naraw li min huma, permezz ta' rejt, permezz ta' ikla, rid jispjega x'kien se jiġrilu ftit wara. Ma ninsew li Ġesu iċċelebra l-aħħar ċena f'ħames ix-xirka. Minn ħames ix-xirka sal-ġimgħa l-kbira x'hemm? Laqas 24 sija. Bata, salbu fuq salib u miet. Permezz ta' dik l-ikla li jagħmel mad-dixxipli tiegħu, rid jurihom lid-dixxipli tiegħu u dan hu li fehmu u dan hu li rid jifhem Ġesu. Rid jgħidilhom isma' dak li se jiġrili jien minn hawn ftit ieħor mhux għax Pilatu qabad miegħi,
Isemewa, mhux għax il-qassisin il-kbar eru għalija, mhux għax Ġuda beni, le. Mhux għax bidluni flok Barabba, le. Mhux għax Pietru ċaħadni, le. Isemewa, imma dan kollu jien qiegħed nagħmlu biex nagħti lili nnifsi, biex nuri kemm inħobb lill-bniedem, kemm inħobbkom. Ħudu kulu dan ġismi, ħudu ixorbu dan demmi. U b'dik l-aħħar ikla, b'dak ir-rejt illi jagħmlu fil-kuntest ta' tifkira li tibqa' l dejjem, tifkira li tibqa' li tkun kontinwa, kif semmejna l-bieraħ, memorjal, Ġesu kontinwament ried permezz ta' din l-ikla kull meta aħna niċċelebrawha ikompli jagħtina lilu nnifsu. Fil-fatt ma jidilhomx dan ġismi li tajt għalikom, ma ngħidux hekk aħna fil-Qudiesa, dan ġismi li tajt għalikom, dan demmi li xerritt għalikom, le, dan ġismi li jingħata għalikom, dan demmi li jingħata għalikom. Tgħidu li kif jista' jkun? U żgur li jista' jkun, ħajdilkom għax jista' jkun. Għax kull azzjoni, kull email, kull kelma illi jagħmel Alla, u aħna nafu li Ġesu li bent Alla, ma tiqafx sa meta jagħmilha, imma tibqa' għal dejjem. Din nixtieqkom tifhmuha. Jekk Ġesu għal kelma u Ġesu li bent Alla, u Ġesu ħaj, aħna nafu li jwirxu xtat li għam il-mewt, allura dik il-kelma li qal ħenjejn il-foqra fl-ispirtu, aħfru bħalma jaħfrilkom missirkom li hu fis-smewiet, ma tiswix biss għal dak iż-żmien meta ntqalet, imma tiswa wkoll għall-lowm, always present, dejjem preżenti. Għaliex dejjem preżenti? Għax Ġesu huwa ħaj, Ġesu huwa xtat, Ġesu huwa Alla. U l-email ta' Alla huwa għal dejjem, huwa etern, dejjem preżenti. Għax Alla, meta ngħidu Allu etern, aħna qed ngħidu Alla u dejjem preżenti. Always present, preżenti llum. Allura dik il-passjoni ta' Ġesu, dik il-mewt ħarxa ta' Ġesu, il-qawmin ta' Ġesu li aħna niċċelebraw li ġara 2000 sena ilu, dak jiġri kontinwament. Dak li jagħmel Ġesu 2000 sena ilu għal nies ta' żmienu qiegħed jagħmlu llum għalina. Dik l-azzjoni ta' Ġesu naqra komplikata biex nifhmuha, però din il-verità. U nixtieq li nifhmu għallejla għax nifhmu dejn nifhmu xi tfisser il-Qudiesa. Din l-azzjoni ta' Ġesu li saret darba 2000 sena ilu hija azzjoni li għadha sejra llum kontinwa. Jiġifieri Ġesu meta talilu nnifsu fuq is-salib, meta ħafer lil dawk li kienu taħtu għal missiera ħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu, dik il-kelma għadha tot illum għalija, għalina, għal kull wieħed u kull waħda minna. Meta il-ħalliel, lill-bniedem ħażejn, lill-bniedem li jgħix maħrub, lill-bniedem li jistħi minnu nnifsu l-ħalliel, qallu illum tkun miegħi fil-ġenna, dak il-ħalliel huwa jien qed jgħidha lili, jien li nħalliel, li nistħi minn innifsi, li niddejjaq nitperrex, jien għaliex għax għandi l-iżbalji tiegħi, d-nubi tiegħi, lili jien. Li nħossni ħati, lili jien qed jgħid illum tkun miegħi fil-ġenna. Għax dak il-kliem mhux kliem ta' bniedem, imma huwa kliem ta' Alla. U hawn allura nistgħu aħna nibdew bis-serjetà insolvu l-problema tas-solitudni. Għaliex? Għax Alla huwa magħna kontinwament. Għaliex fl-Ewkaristija, dak li ġara fuq il-Kalvarju isir preżenti, ikun preżenti hawnhekk. Issa din insibuha bitqila aħna forsi biex naċċettaw jew biex forsi nemmnuha, però ħuti jeżis din ir-realtà tagħna. U meta nibdew ngħixu skont din il-loġika, skont din ir-realtà, skont din il-verità, nistgħu niċċekkjaw ftit lil nafusna naraw naqra kif inħossuna. Ħanħossuna sew, ħanħossuna wisq aħjar, ħafna aħjar milli kieku ngħixu mod ieħor differenti. Ħanimxu pass ieħor żgħir.
Kollha kemm aħna m'għandniex biss solitudni, imma għandna ħafna biża'. Kollha kemm aħna għandna ħafna biża'. U l-biża' naffrontawh b'elf mod fil-ħajja. Għandna biża' mill-mart. Għandna biża' nuqqas ta' fiduċja fl-oħrajn. Jien ċert li r-raġel jew il-mara tiegħi hu fidejli fidila lejja. Araw illum kemm isibuha bitqila dawk li se jibdew il-ħajja tagħhom ta' familja ta' żwieġ biex jieħdu commitment. Kemm isibuha bitqila. Tant li kważi ħafna minnhom jażlu li ma jiżżewġewx. Li jista' jkun. Imma dik li jista' jkun għax forsi ma nkam x'inej biża'. Nuqqas ta' fiduċja. U din il-biża' jekk aħna nifluha u nirriflettu sew fuqha, fl-aħħar mill-aħħar biża' mill-mewt. Il-bniedem għandu biża' waħda biss, il-biża' mill-mewt. Il-biża' li jisparixxi. Il-biża' li ma nibqax. U x'ma nagħmlux biex nippruvaw nifgaw din il-biża'. Il-flus. X'inhuma l-flus? X'inhuma l-flus? Huma gażaża għall-biża'. Il-gażaża s-soffa kemm is-soffa qatt ma ħatimdilek qalbek b'xejn. Ma tieħu xejn minnha. Anzi, ippruvaw ħarsu lejn tifel jew tifla bil-gażaża f'ħalqu x'jagħmel. Iktar ma jsoff, iktar jitieħli jsoff. Għaliex? Iktar ma jiġbed, iktar irid jiġbed. Għaliex? Għax kull ġibda turieħ li qed jiġbed għal xejn. U araw aħna jiġrilniex l-istess fejn jidħlu l-flus. Araw jiġrilniex l-istess. Għaliex biex inserħu rasna għax il-flus huma sikurezza li jista' jinqala, li jista' jkun biża' mill-mewt. U nipprova nserraħ rasi bil-flus. Il-flus mhumiex għajr, sigurtà falsa biex min għalija intawwa l-iktar ħajti. U llum id-dinja li qed ngħixu fija id-dinja li taljenana kontinwament mir-realtà, mill-verità tal-mewt. Kontinwament taljenana. Kontinwament. Il-mewt lil min tbeżza. Il-mewt beżżana skont kemm għandna jew m'għandniex fidej falla. Il-mewt beżżana skont kemm għandna jew m'għandniex fidej fil-ħajja ta' dejjem. Daqshekk beżżana l-mewt. Il-mewt tbeżżana skont kemm aħna nifhmu x'inhi l-Ewkaristija. San Ġwan Griżostmu l-Ewkaristija isejħilha il-mediċina għall-ħajja li twassalna sal-ħajja ta' dejjem. U San Ġwan Griżostmu jgħidilna kif jista' jkun jien illi noqrob u nieħu u niekol il-ġisem ħaj ta' Ġesu. Ġesu li huwa rxuxtat fl-ikla tal-Ewkaristija. Kif jista' jkun jien immewt jekk ngħix, jekk qiegħed nittmantna, jekk qiegħed nagħlef lili nnifsi niekol lil dak li huwa etern, lil dak li huwa rebbieħ fuq il-mewt. Kemm issolvilna problemi il-fidi vera. Il-fidi vera f'Ġesu irxuxtat meta aħna niċċelebraw l-Ewkaristija u nagħmlu esperjenza vera ta' xi tfisser. Fil-Qudiesa allura jgħidilna San Pawl, meta aħna imbirku l-ħobs, meta aħna mbirku l-kalċi,
Interessanti il-klim ta' San Pawl. Aħna qegħdin ninaqdu mal-ġisem ta' Ġesu. U aħna qegħdin ninaqdu mad-demm ta' Ġesu. U jekk aħna qegħdin ninaqdu mal-ġisem ta' Ġesu, Ġesu qiegħed jingħaqad magħna. Qegħdin ninaqdu mad-demm ta' Ġesu. Ġesu qiegħed jingħaqad magħna permezz tad-demm tiegħu. Bil-mod il-mod aħna qegħdin ninbidlu f'Ġesu. Bil-mod il-mod aħna qegħdin ukoll pass wieħed wara l-ieħor f'din il-ħajja ngħixu l-istess ħajja ta' Ġesu. Li twassalna verament għad-tbatija iwa, għal-mewt iwa, bħalma ġralu tbatija mewt, imma wkoll għawmien għal-ħajja ta' dejjem. Il-ħajja tagħna kollha kemm hi mimlija b'simboli, mimlija b'sinjali. Xi ġifieri mimlija b'simboli u mimlija b'sinjali? X'ma jagħmlux illum? Issa jekk nisbalja f'xi ħaġa għax ma tantx nifhem f'dan l-affarijiet moderni, imma nismagħhom jgħidu jagħmlu l-baby shower. Nismagħhom jgħidu jagħmlu l-hands party. Nismagħhom jgħidu jagħmlu l-party jew l-ikla jew il-laqa għax se joħroġ jew ħatoħroġ bil-pensjoni. Nagħmlu reunions. Dawn x'inhuma? Dawn huma kollha riti u ritwali kollha kemm huma. Riti. Dawn kollha kemm huma imorru lilien minn dak li fil-fatt isir. Jekk aħna ltqajna biex niċċelebraw birthday u għamilna ikla jew morna f'restorant, l-importanti mhux ir-restorant, mhux xkilt, imma xi fisser dak li inti qiegħed tagħmel, dak li qed tagħmel mal-familja tiegħek, dak li qed tagħmel mal-ħbieb tiegħek, xi fisser. Aħna ngħixu kontinwament bir-riti, kontinwament. Pereżempju, inti għal tieġ ma tmurx bil-ħwejjeġ tax-xogħol. Sakemm ma tkun se tkun xi waiter jew xi ħadd mill-ħaddiema. Issa hemm differenza billi tmur bil-ħwejjeġ tax-xogħol jew bil-ħwejjeġ tal-festa, hemm differenza. Mhux xorta tista' tiċċelebraħ it-tieġ, xorta tista' tiċċelebraħ it-tieġ, imma mhux il-mument, mhux il-waqt li tilbes dawk il-ħwejjeġ huwa rejt. Lil dawk il-ħwejjeġ aħna nagħtuhom tifsira ħafna differenti mill-ħwejjeġ tax-xogħol. Aħna ngħixu bir-riti. Dan għalfejn qiegħed ngħidu. Għax ħafna jgħidulek il-quddiesa mhux rejt. Il-quddiesa mhux isek qed tagħmel xi ħaġa. Imma fil-fatt inti dak li qed tagħmel qisu donnu bla sens. U żgur li bla sens jekk ma tifhmux. Jekk qed tagħmel hands party. Tajjeb, u jidħol xi ħadd u ma jafx x'jiġifieri, ma jafx x'sinifikat għandha dik il-gathering, dik l-ikla, ma jafx tifsira għandha. Ma jafx tifsira għandha. Għalih tista' tfisser sempliċement ikla. Allura jeħtieġ li aħna nifhmu s-sinifikat ta' dan ir-rejt tal-quddiesa. Jeħtieġ li aħna nifhmu ir-realtà ta' dak li aħna niċċelebraw. Għax jekk ma nifhmux ir-realtà tiegħu, aħna ma nistgħux ingawdu minn dak li niċċelebraw. Semmejna r-riti, semmejna l-ikliet, semmejna l-festi, kemm nagħmlu festi, il-festi nirdupjawhom qegħdin, mhux hekk? U la baqa' randan, u la baqa' anzi nirdupjaw. Nagħmlu l-festa ta' San Valentino. All right, sewwa, mela l-festa tal-maħbubejn, mela festa tajba. Imbagħad nagħmlu festa ta' St. Patrick, mhux hekk bħaliku St. Patrick kien xi sakranazz minn dawk il-kbar u jekk inti ma tiskirx u ma tiddamdamx ma tkunx taf li ġi St. Patrick. Interessanti, More of the same. Wara dawn il-festi, anke il-festi tagħna, il-festi tal-qaddisejn. Sakemm ma jmissux l-interjorità, sakemm ma jmissux l-intelligenza tagħna u l-qalb tagħna. Dawn il-festi kif ħalluna vojta. Nistennew tas-sena d-dieħla.
jew mhux hekk. Sakemm jien ma ngħix l-esperjenza tal-laqgħa ta' Ġesu miegħi, ta' Alla li jħobbni bħalma ħabb lil Barabba, bħalma ħabb lil Xmum minn Ċirinew, bħalma ħabb lin-nisa ta' Ġerusalemm, bħalma ħabb lil Ħallilejn. Ġesu qiegħed iħobbni fl-Ewkaristija fil-Qudiesa. Sakemm jien ma nħallix lil Ġesu li dik iċ-ċelebrazzjoni tmissni f'moħħi u f'qalbi għal xejn nimla l-istonku tiegħi, għal xejn insebbaħ ġismi bl-isbaħ wejjeġ u bl-isbaħ u bl-aħjar irtok u bl-aħjar setting tax-xahar, għal xejn għax qalbi moħħi jibqgħu vojta. Dan jotta l-griżma għat-qarbina, għal-Magħmudija, għal-festi ta' San Girgord tal-Madonna tas-Sokkors. Jotta l-kollox, għal kollox. U kemm ninħlew, nikkuraw biss l-apparenti dak li jidher, ir-rejt mingħajr ma ngħixu l-esperjenza, mingħajr ma nidħlu daħla sew. U nħallu lil Alla, nħallu lil Ġesu jsalvana. Dak li ma jsalvax lilu nnifsu. Dak li miet biex isalva oħrajn u ma jsalvax lilu nnifsu. Allura kif tista' tiġi festa u ma niċċelebrax l-Ewkaristija? Kif tista' tiġi festa u ma niċċelebrax is-sagrament tal-qrar? Kif tista' tiġi festa ta' tieġ? Festa ta' tieġ u mmur biss għall-ikel għall-ikla. Jiet nikkura biss barra il-qoxra. Il-qoxra. Ma fimt xejn. U laqas qed ngħix xejn. Ma nħallix lil Ġesu jkellimni fil-fond ta' qalbi. Ma nħallix lil Ġesu iħobbni, ma nħallix Ġesu jneħħi s-solitudni tiegħi. Ma nħallix lil Ġesu u li qiegħed hemmhekk preżenti biex lili jneħħi s-solitudni, u li jakkumpanjani f'ħajti, u li din l-ikla għamilha memorjal. Mhix ġrajja ta' ilu, imma ġrajja kontinwa tissa. Hu ukul dan ġismi li jingħata lik, hu u ixrob dan demmi li jingħata lik. Nieqfu għadha jekk Alla jrid niffukaw u nirriflettu fuq il-partijiet differenti tal-Qudiesa u naraw kif jitkellmu għall-familji tagħna, għal-relazzjonijiet ta' ġol familji tagħna. U jekk aħna ngħixu u nħallu lil Mulej jmissna, kemm ifejjaqna. Qabel hekk nesponu l-Ġesu Ewkaristija, nixtieq nagħmel avviż xkejken kif tafu waqt l-eżerċizzi kull sena jiġi hawnhekk seminarista u jagħmel il-ġabra għas-seminarju. Din isseħħ dejjem fil-jum tal-ħamis, il-jum li fih Ġesu tagħna ir-rigal tas-saċerdot u r-rigal tal-Ewkaristija li jmorru id fejt. Għada l-ħamis se jkollna magħna is-seminarista tal-parroċċja tagħna Marlon illi ġej jagħmel il-ġabra għas-seminarju. Nejnu mill-aħjar illi nistgħu għaliex jekk ma jkollniex saċerdot ma jistax ikollna Ewkaristija. U fuq kollox nitolbu għal iktar vokazzjonijiet. Marlon huwa l-aħħar seminarista illi għandna is-seminarju mill-parroċċja tagħna. Dis-sena kil-Bambini Rejt f'Ġunju jsir djaknu. Nitolbu għalih, però inħeġġiġkom nitolbu u nagħmlu xi ħaġa. Kelma l-ġejt, kelma ta' kuraġġ nejnu liż-żgħar tagħna u lill-adolescenti tagħna biex anke dil-parroċċja tibqa' tkun bejta ta' iktar vokazzjonijiet. Nilqgħu issa l-Ġesu Ewkaristija biex nirċievu l-barka tiegħu. Ġesu l-Mulej, mil-qudiemu lilu imu
sultane kbir, anni kultifi, ati gloria safia vonia, liret harreir. Ati gloria safia vonia, liret harreir. Il-kalċ imbierek li fuq ngħidu l-barka mhuwiex għaqda mad-demm ta' Kristu. Kull darba li niċċelebraw l-Ewkaristija, Ġesu ma jkunx qiegħed iħobbna, ma jkunx qiegħed ixerred demmu għalina. Il-ħobs imbierek mhuwiex għaqda, mhuwiex xirka mal-ġisem ta' Kristu. Jew nibqgħu niċċelebraw l-imħabba ta' Alla għalina, nesperjenzjawha kull darba li aħna nieħdu sehem fl-Ewkaristija fil-Qudiesa. Ruħarku btejna, ejjew mela naduraw, u qudiem ir-riti ġodda, surit qodma jispiċċaw, bitwemmin ġo qalbna nħossu, dak li sensiele jaraw. Li l-missirin roddu libem, qalbna kollha kultifin, lejhom għadberik ta' qalbna, imħabitna l-fuqiti, li l-Ispirtu li ġej minnhom, ħajru kol xejn għażgbir. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Infaħru l-Alla flimkien, ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Omm Alla Marija Santisma, imbierek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulejn tom ġnus kollha, sewu popli kollha, għax kbira jitjubitu magħna, u kelmet il-mulej jiddum għal dejjem. Gloria lill-Missieru lill-Ibem u lill-Ispirtu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem.